Mal-480 persuna attendew għall-ikla tal-miliet organizzata mill-Caritas. Ikla li fissret ħafna għal dawn in-nies li flok qattaw il-miliet waħedhom iċċelebraw flimkien dan il-jum tant speċjali. L-ikla li saret fil-Kurja tal-Furjana u li għalija setgħu jattendu mingħajr ħlas kienet ikkaratterizzata minn atmosfera brijuża u festiva. Id-direttur tal-Caritas Leonid McKay spjega kif din l-ikla hija waħda speċjali għalihom, anke għaliex persuni li qed isegwu programm ta' riabilitazzjoni fil-Caritas jgħinu fil-preparamenti tagħha. U Caritas hawnhekk fil-qalba tal-Kurja tkun qed tiftaħ il-bibien tagħha biex tilqa' numru ta' persuni li għal xi raġuni jew oħra m'għandhomx ma' min iqattaw jum il-milied. U jum speċjali għalina mhux biss għaliex qed nilqgħu daw il-persuni fostna, imma għaliex iċ-ċentri tagħna, iċ-ċentri ta' riabilitazzjoni wkoll ikunu qegħdin jagħtu kontribut. Madankollu l-ikla hija possibbli grazzi għal 120 volunteer minn żgħażagħ sa anzjani li f'jum il-milied iddedikaw ħinhom sabiex iferħu lil dawn in-nies. Min qalbi nħoss nista' nagħmel differenza kbira fil-ġurnata tal-milied propju illum lil dawn in-nies li jinsabu waħedhom. Għalija huwa nur kbir, l-ewwel nett apparti li nferħu lilhom u dika vera, però aħna nintlew ħafna għax fil-Caritas dak li tallimt jiena li meta tagħti tirċievi iktar milli tkun tajt. U jiena llum għalija daqs l-isbaħ rigal għalija. B'hekk, jum il-milied li jaf iġib niket fost dawn il-persuni li jgħixu f'solitudni inbidel f'jum fejn nissel bis-sima fost dawn il-persuni li sabu ma' min jgħidu kelmtejn.